Bl-istrateġija diġitali tagħha Malta mixja fid-direzzjoni tajba. Dan kliem id-Direttur Ġenerali tal-Kummissjoni Ewropea għan-Networks tal-Komunikazzjoni, il-Kontenut u Teknoloġija Robert Medlin li min-naħa tiegħu dawwar ħarstu wkoll lejn il-ġejjieni. I think the next issues that we're looking at is can we take the innovation hubs in Malta and network them with the innovation hubs across Europe so that Maltese entrepreneurs, startups, digital folk can get the best possible benefits from being part of the broader EU territory. U għal dan waqt żjara fl-Iskola ta' Santu Wistin fil-Marsa fejn attenda għal parti mill-lezzjoni tal-proġett Be Smart Online. F'din il-lezzjoni li saret fil-klassijiet kollha ta' 6 sena f'pajjiżna, it-tfal ingħataw informazzjoni dwar iċ-ċittadinanza diġitali, id-drittijiet u d-dmirijiet tagħhom online. Dan anke permezz ta' komik li jagħti xenarji tal-ħajja fuq l-internet. Id-Direttur Ġenerali Robert Medlin kien pożittiv ħafna dwar il-programm Be Smart Online għaliex flimkien minn inizjattivi oħra jiżgura li jkollna internet aħjar għat-tfal u tfal preparati aħjar fuq l-internet. Tenna li dan huwa mod kif nersqu lejn futur aħjar fejn ippreparaw iċ-ċittadini adulti tagħna filwaqt li fl-istess ħin dawn jgħalmu lill-ġenituri tagħhom illum. Is-Segretarju Parlamentari Jose Herrera laqa lid-Direttur Ġenerali Medlin f'pajjiżna u ringrazzjah għall-interess dirett tiegħu fl-Istrateġija Diġitali Maltija li tnediet f'Marzu li għadda. Għal il-Gvern jemmen li l-internet huwa għodda importanti u permezz tal-inizjattiva Be Smart Online jara fir-riski li dan jista' jġib miegħu u jipprepara l-itfal. Innota kif it-telefonati fuq is-support line 179 dwar każi ta' abbuż online naqsu li jindika li l-kampanja Be Smart Online qed tħalli l-frott.